Wasal Malta l-Airbus A320 Neo, ajruplan ġdid f'jaman Tal-Air Malta li naqat mal-flotta tal-linja nazzjonali tal-ajru. L-Airbus A320 Neo li għandu 180 sit niżel l-ajruport tal-ħabta tan-nofssiegħa. L-Air Malta hija l-21 linja tal-ajru minn madwar id-dinja li ser ittejjer din il-ġenerazzjoni ġdida ta' ajruplan. F'dawn l-aħħar ġimgħat, l-ajruplan kien fl-Irlanda fejn ġie ddekorat b'karattri ta' Nickelodeon biex jippromovi n-Nickelodeon Treasure Hunt li ser issir f'pajjiżna f'April tas-sena d-dieħla. Mawa News, il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal kif il-wasla tan-Neo timmarka pass importanti fl-istorja u fl-iżvilupp tal-Air Malta. Huwa fuel efficient, jaħli ħafna inqas fuel, huwa nadif minn aspett ambjentali u jagħmel ħafna inqas torbju. Apparti minn dan kollu, sejjejna wkoll għaliex ikollok bżonn inqas maintenance, jista' jagħmel iktar sigħat fl-ajru biex ngħid hekk, u huwa wkoll ta' sodisfazzjon għaliex inkunu nistgħu noffru flight experience ħafna aħjar għall-passiġġieri tagħna. Iċ-Chairman tal-Air Malta Charles Manjon qal li fuq titjira bejn Malta u Heathrow f'Londra, il-linja tal-ajru ser tiffranka sa 1300 kilo ta' fjuwil u tnaqqas 6200 tunnellata ta' diossidu tal-karbonju fis-sena. L-ajruplan il-ġdid ser joffri aktar spazju u kumdità għal passiġġieri, b'sits b'wisa u b'aktar spazju għar-riġlejn, huwa mammar ukoll b'screens ta' definizzjoni għolja. Il-Ministru Mizzi nnota kif fl-aħħar xhur żdiedu ħafna r-rotot u l-frekwenza tat-titjiriet. Dan iż-żidiet għamilnihom bl-istess crew, perissa l-ħaqna punt fejn għandna bżonn iktar crew. U bħalissa għaddej recruitment process li ħareġ hawn Malta biex nimpjegaw 12 pilot Malti ġdid fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Apparti minn dan kollu, se nkunu qegħdin ukoll nagħtu upgrades, ġifieri promotions, il-numru ta' first officers biex wara numru ta' snin isiru wkoll issa kaptana. Sostna li fuq deċiżjoni tal-Air Malta u l-Gvern, dan l-ajruplan ser iwittitra għall-flotta aktar moderna ta' ajruplani tal-Air Malta biex il-linja tal-ajru issir il-linja tal-ajru tal-Mediterran. Target tagħna huwa li s-sena d-dieħla, kmini s-sena d-dieħla, nibdlu numru ta' ajruplani bħal daw tal-A320 Neo u jkollna żewġ ajruplani ġodda wkoll.